ħallum sena Malta kienet medija f'kampanja qalila b'żewġ naħat li jridu jwasslu l-messaġġi tagħhom u jikkonvinċu kemm jista' jkun nies. Forsi għal waħda mill-ewwel drabi fl-istorja politika riċenti ta' pajjiżna, iż-żewġ naħat ma kinux iż-żewġ partiti politiċi kbar, iżda movimenti ta' nies b'taħlita ta' provenjenza politika li għadhom kien il-mod kif iħarsu lejn kunċett partikolari, id-divorzju. Il-movimenti kienu tal-iva u tal-le. Karattri u ċuħ li bqajna narawhom reputatament għal xhur sħaħ, uħud minnhom dejna nammirawhom u rajnihom jikbru qudiemna fil-waqt li oħrajn darsu lil xuħud. Kellna l-Knisja li għamlet il-kampanja tagħha u li riedet jew ma ridietx ziedet mal-kontroversja. U fl-aħħar kellna l-vot, il-mument fejn kulħadd wara kampanja eżawrenti daqskemm entużjazmanti daħal ġo kamra żgħira u għamel sinjal. Dak is-sinjal issarraf vot determinat biex pajjiżna daħħal dritt ċivili ġdid, dak tad-divorzju, fejn żewġ persuni temmu l-laqda legali ta' bejniethom b'mod uffiċjali u wħud jażlu li jibdew kapitlu ġdid ta' ħajjithom. Intant statistika pubblikata dan l-aħħar fil-Parlament uriet li mill-ewwel ġurnata li f'pajjiżna iddaħlet fis-seħħ il-liġi tad-divorzju sal-lum daħlu medja ta' żewġ applikazzjonijiet kuljum għad-divorzju. B'kollox mill-ewwel Ottubru tas-sena li għaddiet saru 505 applikazzjonijiet għad-divorzju, fejn 234 diġà ingħataw dan id-dritt. Il-maġġor parti ta' dawn kienu individwi li diġà kienu separati. Sena wara dan ir-referendum ħadna l-kummenti taż-żewġ deputati il-Res u il-Liġi. Huwa pjaċir tiegħi llum nidħol fid-djar fejn jgħiduli grazzi tal-impenn tagħkom għax tajtuna ħajja ġdida. Jekk wieħed jara f'din mill-bidu ta' Ottubru mindu daħlet il-liġi jara li kien hemm madwar 500 li applikaw, maġġoranza kbira minnhom kienu ta' żwieġ diġà mkissrin anzi koppji separati u individwi separati biex vera din turi li l-żwieġ li jitfarrak l-ewwel jitfarrak u mbagħad il-koppji jduru għal separazzjoni jew divorzju u mhux għax ikun hemm id-divorzju jitfarrak iż-żwieġ. U l-post li nerġa' ngħid li tajna ħajja ġdida lil dawn in-nies. Żgur li l-feeling tiegħi tul il-kampanja kien kemm hija ħaġa pożittiva li grupp ta' nies minn partijiet differenti tal-ispettru politiku lokali ingħaqdu ma' xulxin għal għan wieħed komuni għal li jiena nħossli kien għan nobli għax finalment nerġa' ngħidu dan ta' l-opportunità li l-diversi nies biex jerġa' jibnu ħajjithom mill-ġdid u kemm nixtieq li f'dal-pajjiż nittama li forsi xi darba, narfu li pajizzar bħal tagħna prattikament ekwivalenti għal raħal f'pajjiżi oħra ma nfittxux xi jifridna għax dejjem jisnak nagħmlu fil-kamp partikolarment politiku imma nfittxux jaqgħad. Id-diskussjoni sena wara mid-deċiżjoni tal-Maltin li daħlu dritt ta' divorzju responsabbli f'pajjiżna tkompli fl-istudio waqt Breakfast News.